Il-kumpanija Midi waqfet il-Fondazzjoni Manuel Island bl-iffirmar ta' ftehim ta' ħarsien illi għandu lan li jipproteġi l-bini u s-siti storiċi f'dan il-post, ix-xatt u l-ispazji sinifikattivi li ħaddru Manuel Island fil-waqt li jkompli l-proċess ta' restawru u preservazzjoni. Din il-fondazzjoni li ma tagħmilx qlieħ se tiżgura fost l-oħrajn li Midi tirranġa l-parti li ddawwar il-forti biex bekk tagħti lill-pubbliku aktar minn 80,000 metru kubu ta' spazju pubbliku għal park pubbliku. Il-miri u l-objettivi ta' The Manuel Island Foundation huma biex fost l-oħrajn tassumi r-rwol ta' assis fuq l-obbligazzjonijiet u l-impenji imposti fuq Midi skont it-termini tal-ftehim ta' tħaris u tassigura li dawn jitwettqu minn Midi. Sadattant minn flok f'żona residenzjali, il-bini storiċi tal-forti issa se jinbidlu f'ċentru għall-kultura u l-arti waqt li l-kappella se tkun tista' tintuża għal attivitajiet fil-komunità. Il-forti jista' jintuża wkoll għal skop kummerċjali iżda mhux għal skop ta' akkomodazzjoni jew użu residenzjali. Se jkun żgurat li x-xatt ma jiġix żviluppat bl-ebda mod u jkun aċċessibbli għal pubbliku f'kull ħin u Midi tassumi responsabilità li tipprovdi postijiet protetti maħsuba bħala żoni għall-awm. Fil-fatt il-kumpanija ntrabtet li titlaq minn ida inħawi li għal-bidu kienu indikati għall-irmiġġ biex bekk tipprovdi ħarsien għaż-żoni fejn isir l-awm fuq in-naħat tat-tramuntana u tal-lvant tal-gżira. Fuq il-parti tal-punent ta' Manuel Island se jkun żviluppat il-Low-Rise Marina Village bjott marina. Midi qed tobbliga ruħha wkoll li tillimita l-għoli tal-iżviluppi u l-istrutturi fuq Manuel Island skont dawk permessi u tobbliga ruħha wkoll li ma tapplikax għal xi żieda fl-għoli tal-iżviluppi u l-istrutturi fuq Manuel Island mingħajr il-kunsens tal-fondazzjoni. Il-Master Plan rifetut bħalissa tkun ikkunsidrat mill-Awtorità tal-Ippjanar u bħala parti mill-proċess, il-kumpanija qed tipprepara Environmental Impact Assessment ibbażat fuq it-termini ta' referenza provduti mill-Awtorità tal-Ambjent u r-Riżorsi.